Tilef ħajtu Stephen Tanti ta' 32 sena minħal Ormi imma residenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Tanti nstab mitluf minn sensieħ fiċ-ċella tiegħu fil-ħabs ftit minuti wara li kien qal li mhux iħossu sew u talab pilloli għallu ġieħ. Minnu fih l-uffiċjali korrettivi taw l-ewwel għajnuna sakemm ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara. Sorsi ta' One News sostnew li r-raġel li jbati minn piż żejjed ingħata l-ewwel għajnuna għal sija sħiħa fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u saħansitra stejħu uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili biex ikun jista' jinħareġ mill-ħabs. Dwar il-każ mill-ewwel infetħet investigazzjoni interna, inkjesta maġisterjali kif ukoll għaddejjin l-investigazzjonijiet mill-Pulizija. Zejtuni ta' 45 sena jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqgħoli ta' madwar 1.5 metru minn fuq sellum fil-Power Station ta' Dellimara. L-inċident seħħa l-ħabta ta' 3 ta' war nofsinhar waqt li kien qed waħħal sistema tal-arja kkondizzjonata f'parti mill-bini tal-impjant. Huwa ngħata l-ewwel għajnuna minn membri tal-Protezzjoni Ċivili mill-istazzjon ta' Dellimara fejn bdew is-CPR kif huwa waqaf jieħu nnifs kawża ta' ġrieħi serji f'rasu. Fuq il-post issejħu wkoll tim mediku mill-Isptar Mater Dei li komplew jagħtuh l-assistenza medika sakemm wasal fl-Isptar Mater Dei permezz ta' ambulanza. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Gabriella Vella. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.